Waqt l-istess diskussjoni mtella mill-Partit Laburista brabta mal-budget tkellmu għatta persuni minn setturi varji brabta ma' dan il-budget. L-ekonomista Stephanie Fabri qalet kif Malta baqgħet għaddejja b'momentum wara l-pandemija minkejja l-isfidi. Hija saħqet dwar l-importanza tal-bilanċ bejn il-valur u l-volum filwaqt li qalet li dan il-budget isaħħaħ il-produttività. Żidet tispjega kif it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna jammonta għal aktar minn 4% b'din il-medja li hija ferma kbar minn pajjiżi Ewropej oħrajn. Għandek pajjiżi kbar illi qed inaqsu l-ispiża tagħhom jollu t-taxxi. Malta baqgħet għaddejja bil-momentum pre-pandemiku. U dal-momentum issa rridu naraw kif se nżommuh. Tkellem ukoll Clayton Merċi għali huwa ġenitur familja tal-istess sess li spjega kif dan huwa budget li jaħseb forom differenti ta' familja e kif imxejna l qudiem fl-inklusività. Merċi qasemma wkoll l-importanza li nħarsu lejn il-benesseri tan-nies kif ukoll l-importanza tal-ispazji miftuħa. Il-familji differenti, ġiranka dawk li huma ġenitur singlu jew forom differenti ta' familji jaħsbu fihom ukoll. Di xi ħaġa wkoll li Malta imxejna ħafna l-qoddim fejn tidħol l-inklusività tal-familji. Il-chairperson tal-MCESD David Schwireb star kif l-ambjent irid isir parti mill-mod kif nagħmlu n-negozju. Filwaqt li saħaq dwar l-importanza tal-ħiliet u setturi bħal-AI fit-trasformazzjoni ta' pajjiżna, aċċenna wkoll kif għandna nużaw il-pjattaformi diġitali għal negozji aktar effiċjenti għat trasformazzjoni ambjentali. Għal ukoll kif il-familja hi l-bażi tal-ekonomija filwaqt li l-well-being huwa kejl importanti għall produttività. Fis-sfond ta' pajjiż li qed jara fi żminijiet u jagħti kejl ieħor għall-iżvilupp tal-pajjiż. Trasformazzjoni ambjentali mhijiex waħda kontra l-oħra jew il-bilanċ, imma actually it-trasformazzjoni tal-business issa fuq livell nazzjonali fil-ekonomija u fuq livell ta' business irid bil-fors jinkludi l-ambjent bħala parti minnu. It-tabib Jan Kirkhope tkellem dwar kif il-Gvern għamel nefqa kbira fis-settur tas-saħħa, anke permezz ta' sħubija mal-privat u teknoloġija bħall-AI. Semma wkoll il-Pawla Hub fejn kull ma jmur qed jingħataw aktar servizzi f'binja mill-iprem, b'kunċett bellezza u apparat modern. Dan filwaqt li rimarka wkoll għajnuna li tingħata lill-anzjani biex jibqgħu jgħixu fil-komunità. Saru ħafna wkoll tabbiriet ġodda li ħajjejnu wkoll l-iżvilupp futur fil-mediċina u għall-pazjent minn affarijiet bażiċi, minn affarijiet infrastrutturali, servizzi, inċentivi anka fejn ikun hemm tax reliefs, għotjiet, u dawn kollha imorru to empower the health of the individual.